read my lips. Aqraw isimha u xetnaj. Il-Partit Nazzjonalista illum jista' jiġi qudiemkom b'wiċċu minn qudiem bir-riżultati f'idejh. Read my lips. Record, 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 record. Read my lips. Read my records. Gonzi bjenħa 500 euro zieda fil-ġimgħa għalija. U jiena niftaħar li għamilt ħaġa sewwa, m'għamilx ħaġa ħażina. Gonzi PN għamil deficit ta' 158 miljun euro. Rekord! Gonzi PN zied id-dejn għal 5 biljun euro. Rekord! Pajjiżna ġie downgraded, downgraded. Gonzi PN nolla l-kontijiet ta' dawl u l-ilma. Rekord! Raħħas il-kontijiet ta' dawl u tal-ilma għall-familji tagħna, għall-ħwienet tagħna, għall-industrija tagħna. Jien qed ngħidlek mhux possibbli. Sa nivvota kontra din il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni u sa nivvota kontra bil-qatt. Read my lips. Record, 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 record. Read my lips. Read my records. Issa tistenniex riżultati differenti mill-istess Gonzi PN. Kollu li aħna ma laħħaqniex nagħmlu fil-leġislatura li għaddiet. Sanħan laħu namluq fil-leġislatura ġdida. L-istess Gonzi PN jerġa jagħmel l-istess. Tista' terġa' tafdaħ għal darb'oħra. More of the same. Now showing on TV.